Il-Gvern se jibda joffri screening nazzjonali għall-awtiżmu bl-ħlas it-tfal kollha ta' 18-il xahar. Dan bl-għan li minn età bikrija jiġi identifikat minn fl-iżvilupp edukattiv. Il-programm lenti fuq l-iżvilupp ta' wliedna se jkun qed iwassal għal intervent f'waqtu biex dawn it-tfal jingħataw l-attenzjoni neċessarja mod immedjat. Id-Deputat Prim Ministru u l-Ministru għas-Saħħa Għall spjega li tifel minn kull 40 u tifla minn kull 90 għandhom l-awtiżmu u għalhekk dijanjosi kmieni hija ta' importanza. Programm li se jsaħħaħ, jestendi u jarmonizza xi wħud mill-funzjonijiet imwettqa bħalissa fil-kura tat-tfal. Aħna bħala parti mill-proġetti tagħna tas-saħħa qegħdin nenfasizzaw ħafna fuq il-prevenzjoni, ġifieri illi nkunu nafu jekk jista' jkun nipprevenu problemi, jekk ikun hemm problemi nkunu nafu bihom minn kmieni biex inkunu nistgħu nagħmlu l-interventi. Fl-awtiżmu hekk qegħdin nagħmlu programm għat-tfal kollha ta' Sena u Nofs biex nibdu naraw jekk hemm xi problema minn kmieni. Da jkunu jfisser li nistgħu nagħtu servizzi li hemm bżonn biex bekk it-tfal jieħdu l-aħjar kura possibbli u ma jkun hemm ebda tifel jew tifla illi taqbżilna biex ngħidu hekk u allura jkun hemm konsegwenzi li ma kunux nixtiequ. Min Jannar beda proġett pilota li matulu benefikaw aktar minn 1500 tarbija u li minnhom 20 ġew referuti li Child Development Assessment Unit għal aktar attenzjoni. B'sħarriġ juri li l-maġġoranza tal-ġenituri kienu sodisfatti ferm bis-servizz li ingħataw. Il-ġenituri qed jirċievu stedina għal appuntament id-dar flimkien ma' ittra tal-kunsens. Waqt l-appuntament jintalbu jwieġbu 20 mistoqsija dwar l-iżvilupp ta' wliedhom. Mill-informazzjoni miġbura jsir magħruf jekk it-tifel jew it-tifla għandhom bżonn aktar assessjar jew hemmx bżonn li jiġu segwiti minn programmi oħra. Hemm ħafna riċerka illi missaħħaħ dan il-punt illi tgħid li l-għajnuna ta' din l-età hija l-iktar li tiswa. Early intervention and we get a better prognosis. Dan il-programm ta' screening se jkun qed ikompli mal-ħidma tal-Gvern sabiex tiġi assigurata kontinwità fil-kura holistika tat-tfal.